Il-Malti jgħid min jistenna jitenna, imma qabel jiterra. Jiterra bħal dik iż-żerriegħa li taqa' fl-art u biex tagħti il-ħajja trid titerra. U mbagħad tagħti il-ħajja. U din hija l-istennija. Ħarsu lejn din Omna Marija. L-istennija tagħha kif bdiet. Bdiet b'xewqa ta' kull tfajla oħra li kienet ta' tampara u li kienu midħla tal-kelma tal-Alla għaliex biex Marija kellha dik l-esperjenza mistika li aħna ngħidula tħabbira tal-Anġlu, it-tnissil ta' Ġesu Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex kellha dik l-esperjenza kienet żgur midħla tal-kelma tal-Alla, kellhom din ix-xewqa li jsiru il-Messija. Min din ix-xewqa. Imma din ix-xewqa, din l-istennija ħadet forma oħra li ma kienitx qed tistenna. U kienet stennija li bdiet minn esperjenza li ma tiddeskrivijiex. Lil min setet marret tgħid? Kif setet tiddeskrivi dik l-esperjenza ta' tħabbira, ta' tnissil bil-qawwa tal-Ispirtu Santu? U fl-ewwel żmien hekk nimmaġina l din Omna Marija fl-ewwel żmien ta' tqala tagħha sakemm kienet qed tistenna is-sinjal naturali biex tibda temmen li dik l-esperjenza li kellha kienet veru. Kien żmien ta' skiet. Kien żmien li hi u l-Ispirtu li hemm ġo fiha. Kien żmien fejn din Omna Marija tfajla 16, 15 dik l-età għaddejja minn din l-esperjenza. U kif indunat li issa veru tqila hemm il-provi naturali. Għaliex din ukoll hija importanti. Il-mulej jikkonferma is-sejħat tiegħu, il-mulej jikkonferma il-missjoni, il-vokazzjoni li għatina anzi l-ewwel b'ġisimna stess. U l-mulej beda jikkonfermala lil din it-tfajla ta' Nażaret li jitqila. U għaw beda taħwit il-min semmur ngħid. Nimmaġina l din Marija min sejjem minni li jiena tqila mingħajr ma kellix naqsam ma' raġel. Min sejjem minni? Ma' min se nitkellem? Semmu ngħid il-ommi ħafna drabi aħbarijiet bħal dawn ma tibdiex minn ommok. Ħafna drabi affarijiet bħal dawn tibda ma' xi ħadd li jista' jgħinek tirranġa triq. U jiena nimmaġina hekk fil-kontemplazzjoni tiegħi lil din Omna Marija l-ewwel li marret tgħid il-loħta. Il-dik li nsibuha fl-aħħar tal-Vanġelu, sibuha fl-aħħar din taħt is-salib, oħt ommu. U kienet fl-aħħar għax nimmaġina nikkontempla li kienet fil-bidu magħha. Hekk fil-kontemplazzjoni tiegħi l-ewwel marret tiftaħ qalba ma' oħta. U fl-istess waqt naraw f'din l-istennija hemm din inħobb insejħilha jien umiljazzjoni. X'għamiltilna binti? Min se jemnek binti? Kif se nirranġaw ma' Giuseppi?
se ġibna fil-sien in-nies. Nażaret. Daqsxejn ta' raħal. Kulħadd jaf lil kulħadd. Ma tistax tajta x'ikun jafa kulħadd. Aħseb wara ħaġa bħal din. Hemm din l-umiljazzjoni. Hekk fil-kontemplazzjoni jiena nimmaġina il-missier ta' Omna Marija il-San Ġoakkin kif insibuh aħna fit-tradizzjoni jibgħat għal Giuseppi biex jgħidlu x'umiljazzjoni. U din Marija nimmaġina tinħeba sakemm joħroġ Giuseppi mid-dar ħalli ma jarajiex. X'umiljazzjoni. Stennija li jirridu nagħtu ċans il-mulej jispjega lilu nnifsu. Irridu nagħtu ċans mhux li nifhem. Għaliex li tifhem jekk iktar ma tipprova tifhem, iktar titfixkel b'saqajk. Fejn jidħol il-mulej, iktar ma tipprova tifhem, iktar titfixkel, imma trid taraf. U taraf il-mulej li jirranġa l-affarijiet hu. Il-bnedmin jirranġaw l-affarijiet ta' bnedmin li huma. Dik li aħna nsejħula li marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Binti, mur għand Santa Elisabetta, sa ma nirranġaw l-affarijiet. Għax fuqek hemm kundanna ta' mewt. Rapport fis-sinagoga biss kien hemm bżonn. U ħadd ma seta' jeħlisa minna ħlief li Giuseppi joħodha b'martu kif inhi. Il-bnedmin jirranġaw l-affarijiet ta' bnedmin u Alla jirranġa l-affarijiet ta' Alla li hu. U aħna rridu narfu fl-istennija u narfu li l-Alla jirranġa l-affarijiet hu. U telqet. U sakemm Alla qed jirranġa l-affarijiet kif jafu, din it-tfajla iġġor ġoġufa lil Kristu li jibda jterraq f'ġuf ommu fl-art tal-Palestina. Jibda jterraq diġà mill-bidunet fl-istennija tieħdu fid-dinja. Tieħdu fid-dinja. Fl-istennija neħduh fid-dinja tagħna. Aħna wkoll bħal Omna Marija se nitilqu minn hawn b'Ġesu ġofina biex nieħduh magħna fid-dinja. Miexja u tmur u tiltaqa' ma' dik li konfermatilha l-esperjenza li kellha u li dak li għaddejja minnu kien ta' veru. U ltaqet ma' xi ħadd ieħor mimli bl-Ispirtu t'Alla. Kemm għandna bżonn aħna wkoll fl-istennija hekk infittxu nies li huma mimlijin bl-Ispirtu t'Alla biex jiftħulna għajnejna ħalli narfu dak li Alla qed jagħmel filna u qed jagħmel bina. U kienet Elisabetta. Dik il-mara mimlija bl-Ispirtu. U hawnhekk għandna żewġ nisa tqal b'mod misterjuż. Tqal it-tnejn b'mod misterjuż. Elisabetta kollox kontra l-prinċipji tan-natura. Marija min-naħa l-oħra l-istess kontra l-prinċipji tan-natura. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax ikun. U din irridu nemmnuha. U l-mulej jibqa' jirranġa l-affarijiet u naraw il-Giuseppi, ir-raġel ġust
Ir-raġel li jfittex mhux lilu nnifsu, imma jfittex ir-rieda tal-Alla, il-ġust li għamel dak li jrid il-mulej. U dak il-ġust jaċċetta lil Marija kif inhi u jaħodha bħala martu. Il-bidu tal-istennija kien hemm dan kollu għaddej. Dan kollu għaddej. U dan kollu huwa parti wkoll jekk aħna noqogħdu niflu ftit il-ħajja tagħna fl-istennija tagħna tal-mulej qiegħed hemm. Daw l-aspetti kollha ngħaddu minnhom u nibqgħu għaddejjin bl-istorja. U meta donnu kollox qed jikkalma u donnu kollox qed jieħu postu, issa ukoll iwa m'hemmx kwiet, iwa ma nistax nieħu nifs. U jkollhom jippakjaw u jitilqu minn hemm. U ma naħsibx li Giuseppi fetaħ il-mobile u fittex xi low cost airlines biex jitilqu jew qata xi tikit ta' train. B'din il-mara tqila fl-aħħar ta' tqala għal dak il-vjaġġ. Għal dak il-vjaġġ kemm jinqalgħu affarijiet fl-istennija li ma nkunux qed nistennewhom u li kultant ngħidu ma għaliex jien, għaliex lili. U kultant ngħidu għaliex lili jiena mmur il-quddies jien nipprova ngħix tajjeb. Araw għal dik fl-istennija tagħha. Biex iseħħ il-kelma tal-mulej. U jitilqu għal dak il-vjaġġ. U f'din l-istennija hemm ukoll dik in-naħa ta' li ma jilqawkx. M'għandniex wisa għalik, m'hemmx wisa għal din il-mara tqila fl-aħħar, m'hemmx wisa. M'għandniex post għalik. Iva, u f'din l-istennija aħna wkoll ngħaddu minnha din. Donnu llum min jemmen fi Kristu ma baqalux postu fis-soċjetà jiġi mwarrab. Illum donnu min jieħu l-Kristu bis-serjetà dak il-ġifa, dak li jrid iżomm il-progress lura. Dak ma baqanniex postu. Araw, f'din l-istennija. U f'din l-istennija kollha tispiċċa l-istennija ġo għar, ġo maxtura, f'dal faqar. Din l-istennija tispiċċa f'dal faqar. U din l-istennija tispiċċa fil-faqar tiegħi innifsi. Fil-faqar tiegħi, fil-faqar tad-djufija tiegħi, fil-faqar tax-xejn tiegħi ma kien hemm xejn f'dan l-għar. Jekk kien għar tal-annimali tafu x'kien hemm dak li jħallu l-annimali warahom u bir-rieħa kollu tagħhom. Dak kien hemm. U dak il-faqar tiegħi ukoll. Forsi l-faqar u r-rieħa ta' dnub tiegħi. U dik l-istennija tispiċċa hemm, imma kien hemm dik il-maxtura. Il-maxtura l-post minn fejn jieklu l-annimali. Bil-Taljan ħafna jisbaħ manġjatoja minn fejn jieklu. Għaliex dak li twieled l-istennija spiċċat biex tkun stennija li tingħata. Hekk spiċċat l-istennija li tingħata. Dak li kellu jkun il-ħobs tal-ħajja. Din l-istennija, din il-mara tistenna x'għandna nagħmlu. Inħarsu lejha l-aħwa.
U nikkontemplaw għal din it-tfajla il-din il-mara fl-istennija tagħha u nippruvaw indaħlu l-istennija tal-Messija, nistennew sa ma tiġi fil-glorja billi magħha ngħixu dawn l-attitudnijiet kollha li nsibu fl-istennija ta' din l-omm. Ejjew f'dawn l-aħħar ġranet li baqanna tal-avvent bħallum 15 ikun il-miliet. Bħallum 15 ikun meta jispiċċa l-istennija tal-miliet. Aħna l-istennija tagħna mhux tispiċċa nhar il-ħadd meta ma nafx u kif lanqas u fejn lanqas. Imma fi żmien li baqanna nistennew nidħlu ma' din l-omm u nikkontemplawha tistenna biex l-istennija tagħna fil-waqt li niterrew inkunu qed nagħtu il-ħajja u nistennew il-ħajja eterna ma' Kristu innifsu.